Fil-parroċċa kolleġjata tan-Naxxar ingħatat l-aħħar tislima lill-eks kunsillier tal-Partit Nazzjonalista Salvu Xiberras illi miet aktar kmieni din il-ġimgħa u kellu 83 sena. Għal-funeral kien hemm preżenti it-tfal ta' Salvu Xiberras, raba u ħbib tiegħu kif ukoll membri tal-Kumitat Sezzjonali tan-Naxxar, preżenti wkoll il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech, uffiċjali tal-partit u diversi deputati. F'Novembru li għadda l-Kumitat Sezzjonali tan-Naxxar kien wassal l-apprezzament tiegħu lil Salvu Xiberras għal ħidma twila u s-servizzi li tagħtu l-snin lill-Partit Nazzjonalista f'din il-lokalità. Dakinhar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kien iddeskriva lil Salvu bħala persuna li dejjem ħadem b'imħabba kbira u dedikazzjoni favuri n-Naxxarin kollha. Salvu Xiberras serva f'diversi karigi u kien attiv fl-amministrazzjoni tal-Partit Nazzjonalista. Serva wkoll bħala rappreżentant distrettwali fl-Eżekuttiv.